Ilma qiegħed, ħut mejjed, ġrieden u skart li jitfgħu n-nies. Din is-sitwazzjoni li jinsab fiha il-magħluq ta' Marsa Scala. Fil-magħluq wieħed għadu jsib il-papri imma anke dawn qed jonqsu. Sfortunatament jintefa' fiż-żona anke ħobs għall-papri iżda dan l-ikel qed ikompli jġib aktar ġrieden. Dan ikkonfermah ma' Net News il-minority leader tal-Partit Nazzjonalista fih dan il-Kunsill Lokali ta' Marsa Scala John Baptist, illi qal li din hi sitwazzjoni inaċċettabbli u dan meta bħala l-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista ilhom jagħmlu pressjoni biex il-magħluq jitnaddaf kif suppost. Għaddet sena oħra u għadu fl-istess stat ta' abbandun, inna nagħmlu ħafna pressure bħala kunsill biex tiġi rranġata s-sistema li tiċċirkola l-ilma. Ħafna laqat, ħafna emails, sfortunatament għamilna press conference on site madwar sentejn ilu. Kien hawn ħafna nies oħrajn li ħadu inizjattiva personali. John Baptist spjega wkoll li meta 20 sena ilu sar ix-xogħol fuq il-promenad kienu saru żbalji fil-mod kif jgħaddi l-ilma tal-baħar għal magħluq. Il-verità hija għax l-ilma mhux jiċċirkola. L-ilma kif ġiet meta sar il-bridge madwar 20 sena ilu, iċ-ċirkolazzjoni tal-ilma ġiet affettwata u l-ilma sfortunatament ġie qisu l-maqiet. Fil-passat fil-magħluq kien ikun hemm mhux biss papri imma anke ħut. Il-magħluq u sit ta' Natura 2000 li għalih suppost hemm pjan ta' maniġjar iffinanzjat minn fondi tal-Unjoni Ewropea. Dal-magħluq huwa wirt storiku, għamluh fi żmien il-Kavallieri huwa ġawra ġol-lokal tagħna, niddubita baqax ġew Malta magħluq ta' dak id-daqs. Hija ħasra. Fisem ir-residenti ta' Marsa Scala John Baptist qal li l-magħluq għandu jitnaddaf għaliex l-ewwel nett għandu jinżamm nadif u anke għaliex għandu jkun żona ta' attrazzjoni għal min iżur Witilajn.